3 ġimgħat u nofs wara li kien f'xifer il-mewt, Simon Xkembri ħareġ fuq saqajh mill-isptar Mater Dei flimkien ma' martu u ż-żewġ uliedu. Għalkemm ftit batut wara l-esperjenza qarsa li għadda minnha waqt il-qadi ta' dmirijietu, Simon Xkembri kien viżibilment emozzjonat. Hekk kif xieref mid-daħla għall-emerġenza tal-isptar Mater Dei, sħabu il-Pulizija tat-Traffiku għal-inija qabdu ċabċipa li ma ridet tieqaf qatt. Simon Xkembri dlonk resaq lejn kull uffiċjal tal-Pulizija preżenti u ħadilhom bidejhom filwaqt li sellem lil dawk preżenti. Qabel ma Simon telaq mal-familja bil-karozza privata tiegħu, il-Pulizija tat-Traffiku l-kol tawh tislima li tixraq lil dan l-eroj ġentlom. Il-kuntestabli ġarrab ġrieħi gravi f'idu u fil-qafas ta' sidru, tant li parti minn triegħu kellha wkoll tinqata' barra għal kollox. Fil-15 ta' Mejju li għadda Xkembri safam tajjar u mkaxkar madwar 400 metru wara li waqqaf lil Liam De Bono, ġuvni ta' 17 sena li kien qiegħed isuq karozza bla liċenzja. De Bono jinsab mixli bl-attentat ta' qtil tiegħu. Flaqa privata li Dr. Muscat kellu ma' Mar Xkembri u l-familja, il-Prim Ministru assigurahom li Simon mhux se jitlef l-ebda benefiċċji u li l-Gvern se jara li jirċievi l-aqwa kura possibbli f'Malta u lil minn xtutna. Il-Prim Ministru assigura wkoll li l-ispejjeż kollha se jagħmel tajjeb għalihom il-Gvern u offra għatta għażliet lil Simon la darba jirkupra l kollox minn dan il-każ li ħasat lil pajjiż.